kem darrejt nej għazen biex ndarri neħtieġ li nkun ħdej kem kien jiswili li qatt ftit tattent int li l-maġiri għajn ta' fejn nħossok qribi kulħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhux imħabba li għandi għalik għada x-xemx mhux tilgħab tur is-seb fejn thobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss bajnija tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik ma rridekx tinsa wedek nerġan tennilek li lilek rrit int laqwa tama għall-isbaħ ġejjen ersa qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn thobb il-qalb jimxu riġlejja li lek nara biss bajnija tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik kont lomt u qomt mibloħ l-imħaddam lejt bidmoħ b'nikhet bdejt nirtot għax rajtek sejra l-bot fejn thobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss bajnija m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik din qalbi tgħix b'imħabba Roser, x'interpretazzjoni tajta, kemm sabi għad il-kanzunetta, umma, mamma mia, isma, kemm inna kwieti.